Ejt il-verità, nar it-tnejn fit 8:30 ta' filgħaxija fuq www.johnbandi.tv. Peter Paul Zammit, kummissarju tal-Pulizija, jgħid il-verità. Bejn ir-riforma fil-Pulizija u r-riforma fil-pajjiż, ħafna tibdiliet kienu għaddejjin u naħseb li kienet xi ħaġa moħbija li mbuttat li biex tidħol fil-Pulizija. L-iktar wieħed tal-qalbi konfidenti konformi miegħu hija l-forensika, fejn minħabba tarif tiegħi dak li huwa kimika u bioloġija. Kummissarju ta' żmien li nduna għax ma kxifx kollox meta tfant. Oġbu jitfani fid-dar id-dipartiment biex effettivament anke nuża l-kapaċitajiet tiegħi bħala management biex noħloq dipartiment ġdid. Ti amministrativa dik li l-aktar li kellha x'taqsam jiena personali u l-Pulizija kien hemm tibdil anke fil-ħsieb, fil-mentalità, fil-mod kif inħarsu dejn l-evidenza, kif tinġabar. Kien hemm kultura totalment ġdida. U dal-istress kultant wassal biex anke kien hemm xi nies niżbalja. Semmejna l-ħala ta' ħin tal-Pulizija l-ewwel. Sabiex din tonqos irid ikun hemm ristrutturar kemm tal-qorti, kemm tal-proċedura u kemm fil-mod kif isir il-prosekuzzjoni. Prioritajiet għalkemm nixtieq li huma differenti minn dawk li huma day to day running. Li jkun hemm bridge qawwi, pont, binja b'saħħitha għaqda aktar minn bridge bejn il-medja u l-Pulizija.